Il-Kunsill Lokali tal-Qrendi benefika minn 80,000 euro fondi tal-Leża biex titsqa' tipiċi rurali nataw pavimentar ġdid. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri żar uħud misqaqin li nataw ġdid fil-qalba tar-raħal u flaqa mas-Sindku David Schembri ingħata tarif dwar l-użu tal-iskema għal proġetti oħra ppjanati mill-Kunsill Lokali tal-Qrendi. Fil-Qrendi sar proġett flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Qrendi illi verament sebbaħ il-lokalità tal-Qrendi. Diversi sqaqin tradizzjonali innataw wiċċ ġdid dera mill-isbaħ illi propju tkompli s-sebbaħ u anke toħroġ il-karatteristiċi sbieħ ta' din il-lokalità. Kommessi li bħalma minna mal-Kunsill Lokali tal-Qrendi nibqgħu ninvestu f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex biex verament insebbħu il-komunitajiet tagħna. Il-fondi fl-iskema proġetti fil-komunità huma amministrati mill-Aġenzija Leża li tkopri 80% tal-ispiża tal-proġett li jitressaq mill-Kunsill Lokali rispettiv. Dan il-fond huwa ffinanzjat mit-taħrikiet li qed ikunu investiti lura fil-komunità. Fl-aħħar 3 snin l-Aġenzija Leża iffinanzjat 60 proġett li tressqu mill-Kunsilli Lokali f'Malta u f'Għawdex u li ammontaw għal aktar minn 3 miljun euro.